Ix-xogħol huwa importanti biex wieħed itejjeb il-qagħda ekonomika tiegħu, iżda hekk ukoll huwa importanti il-ħin li wieħed għatta mal-familja. Il-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli qalet dan waqt li indirizzat attività politika bħala parti mill-kampanja tagħha f'San Ġwan. Dr. Dalli spjegat kif matul dawn l-aħħar snin hija mbuttat il quddiem il-kunċett ta' lif li jinqasam bejn il-ġenituri wara twelid tat-tarbija skont il-ħtiġijiet tal-familja biex iż-żewġ ġenituri ikollhom ċans igawdu lit-tarbija. Issa l-Ewroparlamentari Laburista ser tkun qed tenfasizza 3 punti oħra illi minnhom il-familji jistgħu igawdu minn aktar bilanċ bejn il-familja u x-xogħol. B'dawn ikunu aktar implementazzjoni ta' teleworking, implementazzjoni ta' sigħat flessibbli fuq il-post tax-xogħol u aktar proġetti pubbliċi fejn il-familji jistgħu igawdu l-ħin liberu. Dr. Dalli tkellmet ukoll dwar Brexit, il-ħidma tagħha fuq il-kanċer u r-riċerka u l-innovazzjoni kif ukoll il-viżjoni tagħha għal parteċipazzjoni ta' aktar nisa fil-politika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.